L-awtorità tal-ippjanar hija konxja li s-sitwazzjoni f'Paċeville teħtieġ li tkun indirizzata mill-aktar fis. L-għadda li ma' One News residenti u negozji tkellmu dwar il-ħtieġa li ssir xi ħaġa biex il-post ikun immaniġġjat aħjar, il-kap eżekuttiv tal-awtorità tal-ippjanar qal li qed jitfassal pjana żona li hija parti minn San Ġiljan. Fil-fatt il-pjan identifika xemm illum biex ovvjament naraw minn fej irdu nitilqu għal ħtiġijiet li għandu bżonn il-post kif ukoll bejn wieħed u ieħor il-valur ta' kemm il-gvern irid jinvesti f'dik il-lokalità. Il-ħsieb hu li tkun indirizzata l-infrastruttura ta' Paċeville fejn jiżdiedu l-faċilitajiet filwaqt li oħrajn ikunu organizzati aħjar. Fuq kollox biex isir dan, wieħed irid jifhem il-ħtiġijiet ta' dawk li jużaw il-post. Tħanna f'kull sezzjoni tal-infrastruttura minn drenaġġi għal telecommunications, għal dawl, għal dak li għandu x'jaqsam ma' trasport, parking areas, kif ħajġu servizjati, il-negozji, fejn għandu jsir public open spaces, fejn ħanżidu il-public realm, il-permeability tas sites u dawn l-affarijiet kollha ħajkunu qegħdin jiġu inklużi f'dan id-dokument li dalwaqt ħankunu qegħdin nillonċjaw għal public consultation. F'post li frekwent eluf ta' persuni kuljum teżisti l-ħtieġa ta' aktar spazji pubbliċi. Fir-realtà rridu li innaqsu li jitlu karozzi lejn ġo Paċeville biex kemm jista' jkun l-areas kemm jista' jkun nagħmluhom pedonali. Se nkunu qegħdin naħdmu biex ikun hemm numru ta' park and ride systems biex minn hemmhekk wieħed jiġi bħalma jiġri fil-belt in-nies jittieħdu ġewwa ġol-qalba ta' Paċeville. Fl-istess ħin ukoll qegħdin naraw kif ħankunu qegħdin nissalvagwardjaw l-amenities tal-area ta' dawk ta' Swieqi u ta' Pembroke. Ix-xewqa li sa fl-aħħar f'Paċeville jinstab bilanċ bejn il-ħtiġijiet ta' diversi interessi li jiltaqgħu fih, il-kummerċ, id-divertiment, it-turist u anke resident. U allura, once li inti tara dak il-development kollu, hemm bżonn ukoll ta' spazji ġodda li jkunu spazji miftuħa. U dan il-pjan propju huwa dak l-iskop tiegħu li jintegra dawk l-ispazji miftuħa flimkien mal-iżvilupp li ħajkun qed isir, flimkien ukoll mal-infrastruttura li għandna bżonn ħafna titjib.